It-tnejn filgħodu tħabbar roħs fi 11 il-mediċina. Roħs li jvarja bejn 8 u 67% tal-prezzijiet preċedenti. Fost mediċini oħra, il-Ventolin se jkollha l-prezz tagħha jinżel bin-nofs minn €6.34 għal €3.15. Fl-istess waqt id-Dermovate li tintuża għat-trattament tal-ġilda rat il-prezz jinżel biktar minn 60% minn €6.19 għal €2.05. Fi żjara fil-kumpanija Aurobindo l-Ministru Helena Dalli innutat kif diversi darbiet fis-sena l-Awtorità tal-Mediċini u dik tal-Konsumatur iwettqu dan l-eżerċizzju biex isiru l-aħjar negozjati mal-importaturi tal-mediċini sabiex il-pazjenti jingħataw l-aħjar prezz possibbli. Fl-istess waqt innutat li minn barra dan ir-roħs fl-aħħar 3 xhur iddaħħlu numru ta' mediċini ġeneriċi ġodda bi prezz orħos. Nippruvaw naraw kemm jista' jkun illi l-prezzijiet li nraħsu jkunu ta' mediċini li jintużaw ħafna u nwedu aħna lill-poplu Malti li ħankomplu għaddejjin dan l-eżerċizzju li inna nagħmlu tul dawn it-3 snin inkomplu nagħmluh fl-interess tal-konsumaturi, fl-interess tal-pazjenti tagħna. Fl-istess żjara il-kumpanija Aurobindo ħabbret li fil-ġejjien qrib se tinvesti f'teknoloġija ġdida għal prodotti għall-użu kontra l-kanċer. Dan wara li ftit xhur ilu diġà ħabbret investimenti ieħor ta' €6 miljun. Dwar dan l-investiment ġdid li dieħla għalih din il-kumpanija tkellimna ma' Jonathan Farrugia. Ħaninvestu f'laboratorju ġdid għax il-verifika u t-testing ta' prodotti onkoloġiċi irdu jsiru f'laboratorju separat. U apparti minn hekk ħaninvestu wkoll fil-manifattura ta' prodotti kontra il-kanċer, fil-packaging u anke storage ta' dawn il-mediċini. B'hekk tkun tista' tkompli sservi b'iktar prodotti fis-suq Ewropew li l-kumpanija topera għalih propju minn pajjiżna.